jew t-tiskija l-istess. Isek għandek is-silġ taħtek u t-tiskija. Alla volli li Malta man is-silġ. Komplejna, ejja. Ħadna dejna lura. Tajjeb. Issa. 3, 2, 1. U sammejna dejna hawnhekk. Ħarsu waħda meta nagħmluha din issa, ħaniftħu l-ispalel lura. Jiġifieri fl-istess ħaġa li kont qed nagħmlu, ħaniftħu wkoll l-ispalel lura. Ġifieri l-istess, dejna l-qudiem u ftaħna l-ispalel. Erġajna dejna l-fuq, ftaħna l-ispalel. Il-fuq u ftaħna. Tnejn oħra minn dawn u ftaħna. Tajjeb u ftaħna. Idejna fejjedin, tellajnjom il-fuq, ejja dritta. L-isfel san-nofs, il-fuq u l-isfel. Flimkien, il-fuq u l-isfel. Hawnhekk għod attent jew attenta li żżomm żaqek b'saħħitha. U ma taqax minn spaltek il-qudiem. Għati dik l-attenzjoni. Żaqek b'saħħitha darek b'saħħtu. Kompli għaddej bidek il-fuq u l-isfel. 5, 4, 3, 2, 1. Idejk fin-nofs, ftaħnihom il-barra u għalaqna l-ġewwa, il-pon flimkien. Ftaħna l-barra u l-ġewwa. Żommu pon. Nispera li l-elbow huma dritti, l-minkeb dritti, spallejn huma dritti wkoll. U ftaħna. L-aħħar 3. 3, 2, 1. Ajja, issa, idejna jirlassaw u li ħanamlu ħantikom aktar challenge. Mela, idejna ħajmorru fuq is-siġġu. Sib pożizzjoni sew fuq is-siġġu li tista' żżomm u ħattella lek innifsek minn fuq is-siġġu. Bħalissa tiżżomm fuq idek. Tiżżomm hawnhekk. 3, 2, 1 u tniżżel lura bil-mod. Ajja, u idejk frit, rilassom. U ħanerġgħu nagħmluha. Idejna fuq is-siġġu, prepara hawnhekk u tlajna l-fuq. Id-darba u naqra sieqek il-qudiem. U żomm hawnhekk. 3, 2, 1 u niżżel bil-mod il-hips. Il-patata fuq is-siġġu. Naqna, rilassajna idejna. Ħamlu l-aħħar wieħed. Issa. Idejna fuq il-ġemb, għarri tkun stedi sew biżżejjed. Tellajna l-fuq, għadna siqna iktar l-qoddim issa, sa fej tista. Jek soħroġ il-barra iktar, oħroġ. Imma għad attent li tkun tibqa bilanċjata fuq is-siġġu. U żomma hawnhekk. 3, 2, 1, tajjeb, imxi bil-mod lura u għajja fuq is-siġġu. U ħoss idejk, tħoss is-saħħa iktar f'idejk, proset. Issa, ejja nifsu saqajna lej il-ġemb. U ħanaħdmu saqajna s-salum ukoll, li preparaw biex tqumu bil-wieqfa. Idejna fuq il-ħibsa lissa u ħanqumu bil-wieqfa bil-mod. Ħantelaqna l-qoddim u ħanqumu bil-mod. Jisna ħanqumu bil-wieqfa normali. Lid-darba imma issa dejna dritti. Ħaninżlu bil-qeda fuq is-siġġu u ħanerġgħu nitlgħu. Jista' qed tagħmel squats imma għandek is-siġġu qed jissapportijak. Jiġifieri tibżax li ħataqa' għax meta ħatitla' u meta ħatinżel ħassib is-siġġu jissapportijak. Jekk tista' tagħmlhom mingħajr siġġu, għamilhom mingħajr siġġu wkoll dawn. 3 oħra, tajjeb. 3. Importanti li meta tella l-ħibs ukoll tibbotta l-ħibs il-patata l-qoddim. U ħaterġa' tinżel. Aħħar waħda. Idejna dritti u nżilna bil-mod bil-qiegħda. Ħankomplu ninżlu mal-art. Idejna mal-art. Tajjeb. Kif idna hawnhekk ħadna idejna wara darna. Taqbad il-minkeb minn żewġ naħat u titla' bil-mod. U hemmhekk ħdibna saqajna, ħdibna idejna u morna l-skiing ukoll. Narawkom għall-eżerċizzji li jmiss.